Studju li sar mill-Università ta' Malta juri li l-istudenti ta' din l-istituzzjoni batew l-effetti ħżiena tal-pandemija tal-COVID-19. L-istudju li sar minn Jamie Bonnici, Marilyn Clark u Andrew Azzopardi fiħdan il-Fakultà Tisħiet tas-Soċjetà sab li l-istudenti tfajliet batew aktar ansjetà u biża' mill-virus. Anke persuni li qisu ruhom reliġjużi esperjenzaw aktar biża' minn dawk li mhumiex. Skont din ir-riċerka fl-aħħar xhur l-istudenti esperjenzaw aktar ansjetà, depressjoni, eżawriment, solitudni u rabja, u anke hawn dawn l-emozzjonijiet kienu aktar prevalenti fit-tfajliet milli fil-ġuventur. L-istudju sab li s-servizzi ta' sapport għall-istudenti jeħtieġu jkunu aktar preparati biex ikun jistgħu jagħtu l-għajnuna li jkollhom bżonn iż-żgħażagħ li kawża tal-istress li sofrew fl-aħħar xhur ikunu qed isibuha diffiċli biex ikomplu bl-istudji tagħhom u oħrajn li fl-aħħar xhur żiedu fil-konsum ta' sustanzi inkluż alkohol, sigaretti u drogi. Fil-konklużjonijiet l-istudju jgħid li dawn is-servizzi għandhom ikollhom l-għodda kollha neċessarji biex ikunu jistgħu verament jagħtu l-assistenza meħtieġa anke fid-dawl tal-fatt li hija mistennija żieda ta' talbiet għall-għajnuna hekk kif il-pandemija għadha fostna. Kien innutatu ukoll li r-reliġjużità sservi biex tnaqqas il-konsum ta' sustanzi fost iż-żgħażagħ, iżda ntefa' dawl fuq l-użu elevat ta' medikazzjoni għall-uġigħ fost it-tfajliet. L-istudju jisħaq li hemm bżonn ta' aktar attenzjoni dwar iż-żieda fl-użu ta' sustanzi u l-effetti ħżiena kemm fiżiċi kif ukoll psikoloġiċi tal-persuna u jirrakkomanda li jkun hemm aġenda soda u strutturata ta' riċerka fih dan l-università sabiex ikun inħares kontinwament il-benesseri tal-istudenti kif ukoll talab fondi adegwati biex dan ikun jista' jsir.